It-tranzizzjoni ta' Malta lejn it-tkabbir sostenibbli iparti minn investimenti ta' kwalità għolja li jrawmu opportunitajiet ekonomiċi u jwittu it-triq għal karrieri sinifikanti. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru Roberta Bela meta f'messaġġ irrekordjat waqt business breakfast organizzat mill-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma issemma s-suċċess li kien hemm fil-ħruġ tal-ewwel Green Bonds f'pajjiżna u li spiċċaw jinħatfu fi ftit sigħat. Fil-fatt hawnhekk ġie nnutat kif 88% tal-Green Bonds kienu assigurati minn investituri żgħar, ħaġa li turi l-appoġġ wiesa' u fiduċja fl-inizjattivi sostenibbli tal-korporazzjoni. B'reazzjoni għal dan il-Prim Ministru tenna kif din il-fiduċja se tissarraf aktar u aktar ħidma. Il-fatt li mal-25 miljun euro fi Green Bonds inħatfu fi ftit sigħat ifisser mhux biss fiduċja, iżda jpoġġi fuqna responsabbiltà biex nimplementaw dawk il-proġetti li jħallu ġid fil-komunità. Proġetti li bihom inkomplu naqsu l-emissjonijiet u ninvestu f'enerġija nadifa. Din hija l-bidla illi rridu nkomplu nġibu. Bidla li tfisser investiment ta' kwalità. Il-Prim Ministru għamel aċċenn ukoll dwar kwalità ta' ħajja aħjar għal familji fil-komunitajiet. Il-bidliet ambjentali aħna narawhom bħala qalbiet fundamentali illi jolqtu kull qasam. Dawn huma minjiera ta' opportunitajiet. Mhux binqas joħolqu karrieri li jagħtu kwalità ta' ħajja aħjar f'ambjent b'saħħtu u isbaħ. Pajjiżna se jkun wara kull investitur li jinvesti fil-prijoritajiet li għandu pajjiżna. Dak li huwa ta' ġid komuni lilna se ssibuna warajkom. Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma li kienet tal-ewwel li ħarġet b'din l-inizjattiva ta' fejda bdiet vjaġġ li għandhom jingħaqdu oħrajn fih. Il-bonds ta' 25 miljun euro maħruġa minn Clear Flow Plus PLC għandhom rata ta' imax ta' 4.25% u jimmaturaw fl-2033. Id-dħul mill-Green Bonds tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma se jintuża l-finanzjament ta' firxa ta' inizjattivi ekokonxi, inkluż l-impjant ta' reverse osmosis f'Ħondo ir-Rummien, l-impjant ta' solar farms, titjib fit-trattament ta' drenaġġ, tnaqqis tal-ħela tal-ilma, titjib fl-effiċjenza tal-kontijiet u titjib fl-infrastruttura tan-netwerk tal-ilma. Minaħa tagħha l-Ministru għall-Ambjent, l-Enerġija u l-Intrapriża Mirjam Dalli qalet li dan kollu juri l-potenzjal ta' dan il-mudell biex jgħin jiffinanzja aktar inizjattivi ekoloġiċi. Huwa interessanti wkoll tara l-aptit li jeżisti fost retail investors, l-investituri individwali li mhux biss jemmnu fil-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, imma jemmnu wkoll f'dan l-investiment ambjentali li nemmen li huwa triq il-qudiem għal pajjiżna. Sa dan it-tant il-kap eżekuttiv tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma Karl Ċilja u l-uffiċjal finanzjarju tal-istess Korporazzjoni Matthew Costa esprimew il-gratitudni tagħhom lill-investituri u lill-imsieħba.